Onorevoli cap, dell'opposizione, mis-sednin distinti, kollegi. Nil-qakom għal din l-aħħar parti tat-tieni konvenzjoni ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema Idea, Ambjent, Kwalità ta' ħajja aħjar. Konvenzjoni ġenerali li kella bħala għan ewleni li s-servi bħala bidu ta' proċess ta' konsultazzjoni pubblika dwar l-ambjent li l-partit ħassil bżonn li jniedi biex jisma l-ideat ta' kulħadd dwar kif nistgħu naħdmu flimkien biex l-ambjent tagħna verament intuħ valur u nassiguraw li jkun hemm protezzjoni adegwata tiegħu f'kull sens. Qabel xejn nixtieq nirringrazzja lill-Kumitat Organizzattiv li ħadem bis-sħieħ biex din il-Konvenzjoni Ġenerali tkun ta' suċċess u nirringrazzjahom b'mod partikolari tas-support kbir li sibt minnhom f'dawn l-aħħar ġranet u ġimgħat. Nirringrazzja wkoll lil-kull min ta' semu f'din il-Konvenzjoni kemm mill-lat organizzattiv, mill-lat ta' idejat dwar il-kontenut kif ukoll lil-kull min ipparteċipa waqt dan il-weekend. Kien ta' sodisfazzjon kbir għalija li kien hawn parteċipazzjoni mill-iktar wiesa minn nies li ġew minn diversi setturi bħal korpi kostitwiti, l-NGOs, nies mill-qasam akademiku, mill-kunsilli lokali, esperti fis-settur, kif ukoll il-pubbliku in ġenerali. Kellna interventi varji, inkluż dibattitu ferm interessanti bejn nies mill-qasam tal-medja u opinjonisti. Kellna preżentazzjoni mimlija enerġija u kreativita mill-istudenti tal-Fakulta tal-Ambjent Mibni. Kellna wkoll momenti ta' satira u momenti fejn użajna l-arti viżiva bħala spunt għad-diskussjoni. U forsi l-iktar parti importanti tal-konvenzjoni kienu l-workshops li saru nhar is-Sibt fejn kellna partiċipazzjoni qawwija ta' ħafna nies li taw kontribut b'mod apert u fejn ħarġu ħafna idejat interessanti u innovattivi li jiena ċerta li se riservu ta' bażi għal politika iktar inklusiva, iktar holistika u politika li tħares il-qudiem f'dan il-qasam. L-idejat u l-kummenti kienu ħafna u huwa impossibbli li nelenkom kollha fil-ħin limitat ta' dan l-intervent. Għalhekk dawn il-punti kollha li ħarġu mill-workshops se jiġu miġbura f'rapport li ser jiġi ippreżentat lill-Partit Nazzjonalista fil-jiem li ġejjin. Li xtaqt li nagħmel illum u li nsemmi dawk il-punti li ħareġ b'mod ċar li huma l-bażi tal-opinjoni pubblika f'dan il-qasam u provajt niġborom f'għaxar punti li naħseb li jirriflettu b'mod konċis dak li diskutejna f'dawn il-jiem. L-ewwel punt, l-ambjent bħala priorità. Ħareġ ċar li n-nies huma tal-opinjoni li l-ambjent ma huwiex priorità għall-politiċi. L-2015 kienet sena fejn rajna għawmin fil-kuxjenza ambjentali tal-poplu Malti u Għawċi. Għawmin li rriżulta minn ċertu rabja u frustrazzjoni għal-fatt li l-politiċi kienu qegħdin jieħdu numru ta' deċiżjonijiet għaskapitu tal-ambjent. Huwa importanti li fl-ewwel lok ikollna definizzjoni ċara ta' dak li jfisser l-ambjent. Huwa minnu li għandna definizzjonijiet fil-liġi, iżda huwa importanti li d-definizzjoni tkun waħda li tinftiehem min-nies. Huwa inutli li jkollna definizzjoni li jafuha biss il-politiċi u l-professjonisti, hemm bżonn li jkollna definizzjoni popolari li kulħadd ikun jista' jidentifika magħha u b'hekk kulħadd jifhem x'inhuma r-responsabbiltajiet tiegħu f'dan ir-rigward. It-tieni punt, strateġija fit-tul. F'kull workshop ħareġ ċar il-bżonn li titfassal strateġija fit-tul għall-pajjiż. U kien hemm kunsens li s-sena 2050 għandha tiġi identifikata bħala target f'dan is-sens. Is-sena 2050 hija wkoll is-sena li fuqha huwa bbażat it-Trattat ta' Pariġi tal-Ġnus Magħquda dwar it-tibdil fil-klima. U għalhekk inħass li jista' jkun hemm sinerġija f'dan is-sens.
Il-parteċipanti kienu tal-opinjoni li din l-istrateġija għandha torbot lill-gvernijiet futuri biex jintlaħqu l-għanijiet ambientali sa dak iż-żmien, fil-waqt li t-identifika numru ta' milestones li jridu jintlaħqu bejn illum u l-2050. Naħseb li n-nies qegħdin jitolbu li l-politiċi jagħmlu patt mal-poplu li jirrappreżentaw li ser jieħdu dan il-qasam bis-serjetà. U dan il-patt ikun wieħed li kulħadd jaqbel fuqu, inkluż il-poplu biex b'hekk ikun jista' iżomm lill-politiċi accountable għal dan il-patt. Din l-istrateġija trid tinkludi fiha proposti konkreti dwar it-tibdil fil-klima. Huwa minnu li l-impatt fuq it-tibdil fil-klima tal-attività tal-bniedem f'dawn il-gżejjer huwa ferm żgħir meta kkumparat ma' dak ta' pajjiżi ikbar. Iżda l-effetti tat-tibdil tal-klima ser inħossuhom aħna wkoll u diġà bdejna nħossuhom. Insemmu n-nuqqas ta' xita li kellna f'dawn l-aħħar xhur u l-awmentazzjoni fil-livell tal-baħar. Kif qed nippjanaw biex nilqgħu għal dawn l-impatti? Ser nistennew li jiġu fuqna ħabta u sabta u mbagħad naraw x'nagħmlu. It-tfassil ta' pjan fit-tul u li bih jintrabtu l-politiċi kollha ikunu ġejjin minn liema partit ikun, iwassal ukoll għal xi ħaġa li naħsbu li hija nieqsa, il-konsistenza fit-teħid tad-deċiżjonijiet. Jekk ikollna strateġija holistika għall-futur, it-teħid tad-deċiżjonijiet ikun ħafna iktar trasparenti u demokratiku, għaliex ikun ħafna iktar faċli li wieħed jara kif dawn id-deċiżjonijiet isibu postom fil-qafas ta' politika strateġika. Irrid ikun ċar però li l-ippjanar fit-tul ma jfissirx li l-politiċi jistgħu jistrieħu jew jipprokrastinaw għaliex ikun għad baqa' żmien biex jitwettaq dan il-patt. Iżda huwa ferm importanti li jifhmu li jridu jibdew jieħdu deċiżjonijiet tajbin minnhom qabel ma jkun tard twisq. It-tielet punt huwa rigward ir-riċerka u l-istudji. Punt importanti li semma b'mod konsistenti matul il-konvenzjoni kien il-bżonn li d-deċiżjonijiet li jieħdu l-politiċi ikunu msejħsa fuq riċerka u studji li jsiru minn esperti fid-diversi oqsma li għandhom impatt fuq l-ambjent tagħna. Nisimgħu ħafna dwar nies Maltin li qed jaħdmu fuq livell internazzjonali u li jeċċellaw fis-settur tagħhom. Iżda meta niġu biex nindirizzaw il-problemi fid-dar tagħna, ma nħarsux lejn l-esperti tagħna għal soluzzjonijiet, iżda donnom il-politiċi jippreferu li jieħdu pożizzjoni malajr, bħala knee-jerk reaction, minn flok ma jieħdu pass lura u jikkonsultaw ma' min jifhem fis-suġġett. Dan iwassal għal sitwazzjoni fejn kull ixu li tinħoloq issir ballum politiku, għaliex issir battalja dwar liema partit għandu raġun. Huwa faċli li wieħed jikkritika u jxejjen opinjoni jew pożizzjoni li ma tkunx imsejsa fuq pedamenti sodi ta' riċerka u studji li jsiru b'mod serju u indipendenti. U għalhekk in-nies qed jappellaw biex il-politiċi jagħtu widen lil min jista' jikkontribwixxi bl-esperjenza u r-riċerka tiegħu. Il-ġid komuni. Wasal iż-żmien li l-membri parlamentari verament jipprattikaw il-weda li jagħmlu li jservu bla biża u favur. Huwa faċli li twiegħed bil-kliem, imma n-nies qed jistennew li jwettqu wkoll bil-fatti. Il-politiku jrid ikun lest li ma jibżax milli jitlef il-voti u li ma jiġixxix b'mod fejn hija tibaxxi rasu għall-interessi ta' xi individwi jew gruppi. Jekk il-politiċi ma jpoġġux l-ambjent fiċ-ċentru ta' deċiżjonijiet tagħhom, ser inkomplu fit-triq li qbadna fejn l-interessi ta' xi wħud jipprevalu fuq l-interess tal-ġid komuni. Hemm bżonn ukoll li nagħmlu definizzjoni ta' dan il-ġid komuni. Dan jista' jinkludi pereżempju l-arja, l-ilma, l-art, l-ispazji miftuħa, il-kultura u l-wirt kulturali tagħna, fost ħafna affarijiet oħrajn.
Hemm bżonn li l-gvernijiet jifhmu li dawn m'huwiex tagħhom jew ta' xi grupp partikolari, iżda li huma ġew eletti biex ikunu gwardjani ta' dan il-ġid komuni biex iħarsuh għall-ġenerazzjonijiet li ser jiġu warajna. Il-ħames punt jirrigwarda l-governanza tajba. Ħareġ ċar ukoll minn din il-konvenzjoni li n-nies tippretendi governanza tajba f'kull qasam, iżda b'mod partikolari fil-qasam tal-ambjent. Irridu sistema ta' pjanar li hija trasparenti u parteċipattiva. Irridu sistema li hija sensittiva għal karatteristiċi diversi tal-bliet u rħula tagħna. Irridu sistema fejn l-ambjent ma jiġix dejjem wara l-interessi ekonomiċi u konsiderazzjonijiet soċjali. Irridu sistema fejn l-ippjanar isir għabbażi ta' viżjoni ċara. Eba l-ek bżon li jisir studju serju dwar dak li bl-Ingliż jirreferu għal il-carrying capacity, jiġifieri kemm jiflaħ dan il-pajjiż. Kemm jiflaħ li kollu iktar turizmu mingħajr ma fl-istess ħin nindirizzaw il-problemi fl-infrastruttura tagħna. Kemm jiflaħ li nkomplu nżidu l-użu tal-karozzi privati qabel ma nibdew nindirizzaw bis-serjetà il-problemi li għandna fil-qasam tat-trasport. Mingħajr governanza tajba f'dan is-settur nispiċċaw nibqgħu fis-sitwazzjoni li għandna llum fejn għandna frammentazzjoni tar-responsabilità fejn kulħadd jaħseb li din mhix problema tiegħu. Is-sitt punt edukazzjoni u rispett. L-ixu tal-governanza torbot ma' dan il-punt dwar l-edukazzjoni u rispett. Kifett hemm bżonn li ma nibqgħux naħsbu li l-issues tal-ambjent mhumiex ta' kull wieħed u waħda minna u li hija r-responsabilità ta' ħadd ieħor li jsolvihom. Huwa kruċjali għalhekk li jkollna sistema edukattiva li tkun holistika, li twassal biex ikollna ġenerazzjonijiet futuri ta' politiċi li qabel xejn jirrispettaw lilhom infushom. Jekk wieħed ma jirrispettax lilhom nifsu, kif jista' jirrispetta lil dawk li eleġġewh biex jitkellem u jaġixxi f'isimhom. Hemm bżonn li nitgħallmu wkoll nirrispettaw lil xulxin. Hemm bżonn li nitgħallmu nkunu poplu aktar iddisċiplinat, fejn kulħadd bil-mod tiegħu jerfa' r-responsabilità tiegħu f'dan il-qasam u jara li jista' jerfa' biċċa żgħira kemm iżgħira ta' soluzzjonijiet li hemm bżonn nilħqu f'dan is-settur. L-ambjent u s-saħħa. Kulħadd jaqbel li l-problemi bħal tniġis tal-arja u tal-baħar, l-effetti tal-istorbju, l-iskart u l-immanġar tiegħu u tant affarijiet oħra li jirriżultaw mill-attività tal-bniedem għandhom effett negattiv fuq is-saħħa tagħna. Hemm bżonn li tiġi studjata r-relazzjoni bejn dan it-tniġis u r-rata allarmanti ta' kanċer u għażma fil-popolazzjoni. Hemm bżonn għalhekk ta' politika li tħares is-saħħa tan-nies bħala priorità, mhux biss fuq livell ta' kura, iżda wkoll fuq livell ta' prevenzjoni. L-ambjent u l-ekonomija. Ħafna drabi nitkellmu dwar il-bilanċ li jrid jinflaħaq bejn l-ekonomija u l-ambjent. Ħareġ ċar li ma nistgħux nibqgħu inħarsu lejn dawn iż-żewġ setturi bħalli kieku qegħdin f'xi battalja kontra xulxin fejn jirbaħ minnu l-iktar b'saħħtu. Hemm bżonn minn flok li naraw li dawn iż-żewġ oqsma jersqu lejn xulxin u jfittxu s-sinerġija bejniethom. Irridu li nħejju mudell għal progress li jumfassal fuq l-ambjent u l-ekonomija, b'mod fejn it-tnejn jikkumplimentaw l-xulxin. Hemm bżonn li verament nibdew nifmu l-valur tal-art u l-kunċett ta' ecosystem services, fejn wieħed jistudja l-valur intrinsiku li jintilef meta biċċa art tiġi żviluppata.
huwa kruċjali wkoll li l-ekonomija u l-ambjent ikollhom bħala fulkru lill-bniedem. Għaliex hekk biss verament jaħdmu flimkien u mhux kontra xulxin. Irridu wkoll naraw kif l-ambjent jista' jkun hu l-isprun ta' mentalità li tmexxi l-ekonomija. Il-kultura. Waqt din il-Konvenzjoni Ġenerali saqsejna lilna nfusna qegħdin napprezzaw biżejjed il-kultura tagħna. Il-kultura hija kull ħaġa li tagħmilna nazzjon li tiddistingwina minn ħadd ieħor. Tinkludi ħafna aspetti bħall-arti, il-mużika, il-kitba, il-mod kif nikkomunikaw u ħafna oħrajn. Tinkludi wkoll l-ambjent li ngħixu fih, li huwa mera ta' dak li naspiraw għalih bħala nazzjon. Il-mod kif aħna nittrattaw l-ambjent tagħna, x'qiegħed jgħid fuqna? X'kultura qiegħed jirrifletti? Hemm bżonn li nifhmu li l-kultura u l-istorja tagħna biex iservu ta' bażi għad-deċiżjonijiet li nieħdu għall-pajjiż. Hemm bżonn li niddiskutu l-arti tagħna, l-arkitettura tagħna u l-kultura tagħna b'mod infurmat u l-bogħod minn kontroversji politiċi. Hemm bżonn ukoll li flok ma nħarsu lejn l-arti bħala xi ħaġa li qiegħda hemm biex isservina bħal meta mmorru naraw xi eżibizzjoni jew nisimgħu xi kunċert, nifhmu li l-kultura u l-arti għandhom rwol biex jiffurmawna bħala poplu u jistgħu jintużaw biex naħslu għal aktar koeżjoni soċjali. L-aħħar punt huwa rigward parteċipazzjoni pubblika. Fl-introduzzjoni tiegħi fil-ftuħ ta' din il-konvenzjoni tkellimt dwar ċittadinanza responsabbli li biha nifhem li kull persuna għandha żmir li tieħu interess f'dak li qed jiġri fuq livell ta' tfassil ta' politika, li tipparteċipa fit-teħid ta' deċiżjonijiet billi tagħmel is-suġġerimenti u tikkritika b'mod kostruttiv u billi tagħti s-sem tagħha għall-ġid tas-soċjetà. Dan jista' jiġri biss meta dak li jkun iwarrab il-kilba għal gwadan personali u l-interessi egoistiċi u jkun iggwidat primarjament mill-viżjoni tal-ġid komuni. Naħseb li ħareġ ċar minn din il-konvenzjoni li hawn ħafna persuni li jħadnu dawn il-prinċipji u li huma lesti li joffru l-ħin, l-idejat u l-esperjenza tagħhom biex bħala ċittadini responsabbli jaħdmu eat feet mal-politiċi biex jifasslu policies u pjanijiet f'dan il-qasam. Kifet fil-bidu il-punti li tqajmu matul din il-konvenzjoni kienu ħafna u varji. Sfortunatament kien hemm ħafna nies li attendew għal din il-konvenzjoni li ma kellhomx ċans li jresqu l-proposti tagħhom minħabba li l-ħin u dak li hu u li tant kien hawn attendenza tajba li ma kienx hemm biżejjed ħin għal kulħadd. Kien hemm ukoll persuni li ma setgħux jattendu minħabba impenji oħra u kien hemm min għamel is-suġġerimenti fil-qasir imma xtaq li jelabora iktar. Dan jimlini b'entużjażmu għaliex huwa ċar li jagħtaw ħafna nies li jixtiequ li jkomplu jikkontribwixxu għad-diskussjoni u li jagħti hemm ħafna idejat li jistgħu jiġu miġbura. Ħareġ ċar li n-nies iridu jipparteċipaw fit-teħid tad-deċiżjonijiet demokratiċi u li jħossu li għandhom responsabilità f'dan ir-rigward. Għalhekk nixtieq nagħlaq dan l-aħħar punt billi nagħmel dan is-suġġeriment u nistieden lill-Partit Nazzjonalista biex jorganizza serje ta' workshops oħrajn li jkunu ffukati fuq temi speċifiċi biex b'hekk ikun hemm iktar opportunitajiet biex joħorġu iktar idejat b'mod kostruttiv. Biex nikkonkludi xtaqt li nsemmi żewġ kummenti li kienu fost l-iktar li laqtuni. Kien hemm kumment minn persuna ġejja mill-qasam tal-kultura fejn irrefera għal ktieb tal-awtur magħruf Trevor Zahra blisem It-Tmien Kontinent. Kollezzjoni ta' stejjer li tesplora l-kultura Maltija u l-karattru Malti mill-lenti tal-awtur.
L-awtur janalizza b'mod partikolari il-konvinzjoni tagħna bħala poplu li aħna qegħdin fiċ-ċentru tad-dinja. U li nippretendu li fuq din il-ġebla f'nofs il-Baħar Mediterran irridu ndaħlu kull ħaġa li għandu ħaddieħor. Minn flok ma nippruvaw nifmu x'inhu dak li għamilna nazzjon. Inkunu gburin bih u nippjanaw għall-futur għabbażi tal-kultura u l-aspirazzjonijiet li huma tagħna u mhux ta' oħrajn. Donnu li għavolja missirietna tawna l-indipendenza mill-ħakma tal-barrani fil-mentalità tagħna b'għajna wisq servili. Hemm bżonn li niddefinixxu l-identità tagħna u nkunu gburin biha u naħdmu biex anki fl-ambjent ta' madwarna nirriflettu dawk il-valuri li l-aktar li jikkaratterizzawna bħala poplu. U allura hemm bżonn li nitgħallmu ngħidu le. Anki għaskapitu ta' kritika u fil-kas tal-politika għaskapitu li jittilef xi vot. Għaliex jekk nibqgħu sejrin kif aħna ser nispiċċaw niftilfu dak li għamilna nazzjon kif espress f'kull aspett tal-ħajja tagħna. Kumenti ħor li laqatni ktar minn perit kollega li qal li hemm bżonn li kull wieħed u waħda minna jieqaf u jsaqsi lilu nnifsu. X'inhuma l-affarijiet li jġibu l-ferħ fil-ħajja tiegħi? Il-ferħ neħduh biss mill-komodità, mit-tkabbir fil-GDP? Meta nibdew nirrispondu għal din id-domanda b'mod sinċir, nistgħu naslu biex insibu mezz kif naħdmu fl-imkien bħala poplu qiet fit ma' min imexxina biex naraw li d-deċiżjonijiet li jittieħdu ikollhom fiċ-ċentru tagħhom lill-bniedem. Xtaqt nikkonkludi billi nislet minn kumment li għamel Simon Anholt, il-fundatur ta' The Good Country, li hija pjattaforma diġitali għan-nies li għandhom għall-qalbhom issues li huma ta' natura internazzjonali u jipprovdi forum għall-kollaborazzjoni fejn wieħed jista' jaqsam l-idejat tiegħu u jikkollabora b'mod kreattiv biex jinħolqu soluzzjonijiet innovattivi għal dawn il-problemi. Simon Anholt jgħidlek. To those in power who believe that only strength counts and that people are always self-interested, I say, we tried it your way and it didn't work. Let's try something new. Honorable Cap, tal-oppozizjoni, danu dak li ridu n-nis minant il-partiti politiċi li naħdmu fil-imkien biex insibu soluzzjonijiet għal dawn il-problemi li huma ta' kulħadd u li għalhekk hemm bżonn li nsolvuhom b'mod holistiku u b'mod parteċipattiv biex verament ikollna kwalità ta' ħajja aħjar. Grazie.